Wieħed mill-akkużati bil-ħtif tal-ajruplan tal-Afriqiyah Airways f'Diċembru 2016 f'pajjiżna ammetta l-akkużi miġjuba kontrih. Soko Moussa ta' 29 sena mill-Libja ammetta l-akkużi wara 3 snin u xarejn li wettaq dan ir-reat fit-23 ta' Diċembru 2016. Miegħu kien hemm ukoll Shaha Ali Ahmed li wkoll ammetta l-akkużi fil-konfront tiegħu huma tressqu l-Qorti f'nhar il-Milied tal-2016. Moussa u Ahmed qegħdin jinżammu arrestati fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Huma jistgħu jeħlu sa omor il-ħabs. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur Omar Zammit. Ahmed Rabu ta' 34 sena mit-Togo inżamm arrestat wara li fil-5 mobile phones li kellu fil-pussess tiegħu instablu materjal pornografiku ta' tfal. F'Novembru illi għadda kien intbagħat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin wara tressaq il-Qorti mixtri li kellu dokumenti folozz. Fit-tfittxijiet li saritlu malli wasal il-ħabs permezz tal-iskaners irriżulta li l-akkużat kellu fuqu sustanza illegali u 5 mobiles. L-awtoritajiet tal-ħabs għaddew il-mobile phones lill-pulizija li minn investigazzjonijiet li għamlu sabu fuqhom materjal pornografiku ta' tfal fil-mobiles tiegħu. Dan anke jekk il-materjal laħaq tħassar mill-akkużat. 19 l-immigrant intbagħtu sena ħabs wara instabu ħatja li fid-29 Ottubru li għadda wettqu rvel fiċ-ċentru detenzjoni f'Ħalsafi. Quddiem il-Maġistrat Marsan Farrugia l-immigranti fosthom ġuvni ta' 17-il sena ammettew l-akkużi kontrihom fosthom li għamlu ħsara fuq proprjetà tal-Gvern li ħadu sehem f'rewwixta li ma bdewx l-ordnijiet u li kissru l-paċi pubblika. Iż-żagħżugħ ta' 17-il sena ġie kkundannat sentenza ta' 9 xhur ħabs waqt li l-immigrant ta' 18-il sena inħeles minn kull akkuża wara ma kienx hemm biżżejjed provi kontrih. Jugoslav Damjanovic ta' 34 sena mill-Bosnija intbagħat 9 xhur ħabs wara inqabad b'7 grammi kannabis. U ammetta l-akkużi fil-konfront tiegħu. Il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek imultat ukoll il-Bosnijak 600 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.